Fi ftit sigħat fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt twaqfu 105 vetturi waqt spezzjonijiet f'Taslima u 7 persuni nżammu b'rabta ma' immigrazzjoni irregolari u permessi ta' residenza skaduti. Dawn flimkien ma' persuni oħra li nżammu wara li nstabu li kienu qegħdin isuqu karozzi Y-plate mingħajr il-permessi neċessarji ta' Transport Malta. Kien hemm anke żewġ vetturi li ġew irmunkati. Din il-ħidma qiegħda ssir bħala parti minn spezzjonijiet kontinwi kkoordinati mill-Pulizija flimkien ma' Transport Malta, Jobs Plus u s-servizzi ta' detenzjoni bilan li jinżammu toroq aktar siguri. Il-maġġoranza tal-vetturi mwaqfa kienu qed iħarsu regoli u fejn ma kinux ittieħdet azzjoni immedjata. Fl-ispezzjonijiet saru tfittxijiet fil-vetturi iċċekkjan fuq il-Y-plates u l-permessi relatati kif ukoll verifikazzjonijiet tad-dokumenti ta' residenza b'rabta mal-immigrazzjoni irregolari. Uħud minn nuqqasijiet li nstabu varjaw minn sewwieqa mingħajr liċenzja, liċenzji mhux imwaħħla u użu ta' mobile phones waqt is-sewqan fost kontravenzjonijiet oħra. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija tenna li l-awtoritajiet tal-infurzar qed jingħaqdu b'mod kontinwu bilan li f'Malta u Għawdex ikun hawn toroq siguri. L-appell jibqa' dejjem biex ikunu mħarsa regolamenti għax jekk kulħadd jieħu ħsieb xulxin ikunu evitati konsegwenzi mhux mixtieqa.